Il-Prim-ministru Roberta Bela u l-Partit Laburista żiedu fil-fiduċa fuq isxar li għadda u bek li kikussir elezzjoni issa, il-Partit Laburista jikseb maġoranza ta' 8.4 vot Dan skonst ħarix tal-molta tuddej li sar bejn l-axar ta' meju u l-1.30 ta' dan isxar. Bejn iż-żewġ tal-partiti politiċi, il-mexxej Laburistu wafdat ftit aktar minn 21 fil iż-żjed mill-Kap Nazzjonalista Bernard Grek. Il-Prim-Ministru Robert Abela żid fil-fiduċja b'0.8% fuq ix-xahar li għadda biex bekku għafdat minn 50.4% tal-elettorat. Min il-kap tal-oppozizjoni Bernard u kolzit fil-fiduċja fuq ix-xar li għadda u jibqa' għafdat min 29.3% tal-elettorat. Dan u għattini xar konsekuttiv li Bernard Grek kiseb maġoranza ta' inqas minn 30%. Fil-fat il-Prim-Ministru Robert Abela u għafdat iktar minn Bernard Grek f'kull fasċa ta' reġjun u anke fost kem nisa u anke l-irġil. Fost l-etajiet differenti, il-Prim-Ministru għal-aktar f'dat bejn dawk ta' 51 u 65 sena għawnek il-Prim-Ministru kiseb fiduċa ta' 57.9% ikkumparat ma' 24.5% ta' Bernard Grek. Grek kiseb l-inqas fiduċa ma' l-aktar kategorija zazua fejn ma' dawk li għoddu bejn 16 u l 35 sena, Grek kiseb 24.9% u l-Prim-Ministru kiseb kwasi d-doppju jġifiri 46.3%. Intant fi istħarijġ tal-Molta Today, il-Partit Laburista u kol komple reġistra zida fil-fiduċja e kif bħalissu għafdat 45.7% dan fisser zida ta' 0.9%. L-istess ma jistaxxina tal-Partit Nazjonalista e kif ra' l-fiduċja fiħton osb 0.8% għal 29.3%. Bekk id-distak kompla jizdit għal 16%. L-istħariċi u rewkoll li l partit Laburista rnexxilu jżomm 82.1 fil tal-votanti li votawlu fl-2017. Fil-waqt l partit Nazzjonalista rnexxilu jżomm bis-70.1 fil-mija ta' dawk li fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Issa, 8.4 fil-mija ta' dawk li l partit Nazzjonalista et jiejdu li se jivvutaw l partit Laburista. Minna l ohra 1.7 fil-mija li vvutaw l partit Laburista fl-axħar elezzjoni ġenerali et jiejdu li jissa se jivvutaw l partit Nazzjonalista.